L-HIV huwa virus li attakka s-sistema immunitarja tal-bniedem li jekk ma jiġix trattat jista' jiżviluppa f'AIDS. F'Malta jkun hawn medja ta' 100 każ ġdid ta' HIV f'sena. Fil-programm TVAM din il-ġimgħa l-Professur Tonio Piscopo, konsulent fil-Mart Infettiv, qal li madwar 40 minnhom ikunu fi stadju avvanzat u jkollhom l-immunità tagħhom baxxa ħafna. Sfortunatament l-istigma hija xi ħaġa li għadha fostna, hija xi ħaġa li nippruvaw niġġieldu anke aħna bħala professjonisti. Tal-istess fema huwa Mark Buħaġar, President ta' Checkpoint Malta li twaqfet fl-2019 biex tkisser din l-istigma. Isofra ħafna mis-silenzju mill-iżolazzjoni idumu naqra sakemm jgħidu jew qatt ma jgħidu illhom mill-missierhom, il-sħabhom għall-biża' li jiġu ġudikati fl-aħħar mill-aħħar. Dr. Piscopo spjega li persuna bl-HIV tista' tgħix ħajja normali kemm il-darba jinqabad kmieni u tieħu trattament li jikkontrolla l-virus. L-HIV jittieħed bejn persuna oħra sesswalment u minn użu tal-abar ikkontaminati. Minħabba l-kura transmission bejn persuna oħra qed tonqos għax inti meta tieħu l-kura ma tittrażmettix. Spjega li trattament jimblokka wkoll it-trasmissjoni mill-omm għall-wild. Il-policy tagħna hija li niċċekkjaw kull mara tqila għat-test tal-HIV biex jekk insibuha kmieni fit-tqala ġeneralment fl-ewwel 3 xhur pożittiva nibdew it-treatment u ċ-ċans li tittieħed it-tarbija huma kważi xejn. Madankollu spjega li qatt m'hawnx kura li tfejjaq l-HIV. Mela dawk ir-rapporti tgħoddhom fuq dejk it-tnejn prattikament ta' nies li fiequ u nies fiequ għax kellhom mart ieħor li kellhom bżonn kura intensiva ħafna li bażikament qishom joqtlulek il-bone marrow kollha għax għandek marda oħra, ġeneralment ikun kanċer fid-demm li jirrikjedi chemotherapy, joqtol kollha ġar ma ħallix qisu l-art fertili fejn jirreplika l-virus u fiequ. Ċertament mhuwiex rakkomandat għal fejqan mill-marda tal-HIV. L-ewwel ta' Diċembru huwa l-Jum Internazzjonali dedikat għall-AIDS. F'Malta se ssir l-ewwel rally organizzat minn Checkpoint Malta bil-partiċipazzjoni ta' taqdiet oħra bilan li jiżdied l-arfin u li ssir pressjoni fuq il-Gvern biex iżomm il-weda elettorali tiegħu u jintroduċi l-mediċina PrEP u l-PEP bl-aħlas.